F'Kunsill Ewropew fi Brussell, il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo iddikjara li l-Gvern Malti qed jilqgħu jinnota kif il-vuċi tal-bdiewa u r-raħala Maltin u Għawċin ġiet riflessa fil-viżjoni tal-Unjoni Ewropea għall-Agrikoltura u s-Sajt. Wara numru ta' laqgħat ta' konsultazzjoni mal-bdiewa u r-raħala f'Malta u Għawdex, il-Ministru Refalo saħaq li Malta taqbel ukoll mal-prinċipju li l-produtturi Ewropej għandhom ikollhom prezzijiet li ma jkunux inqas mill-ispejjeż tal-produzzjoni. U kompla li Malta tirrikonoxxi li hu fl-interess tas-sigurtà u l-provvista tal-ikel fih dan l-Unjoni Ewropea li jkollna aċċess għal prodotti minn pajjiżi terzi. Madankollu Malta tara fl-importanza li jiżdied ir-rispons biex jissaħħu iktar il-kontrolli fuq prodotti importati u li l-Unjoni innifisha għandha tkun sensittiva u tkompli tipproteġi l-kompetittività tal-produtturi Ewropej waqt negozjati ta' ftehim kummerċjali. Aħna bħala Malta naqblu ma' diversi minn dawn il-prinċipi fosthom li għandu jitneħħa l-kunċett tal-one size fits all għaliex kull stat membru għandu jara x'inhu l-aħjar fl-interess ta' pajjiżu. Ridu aktar flessibilità meta aħna niġu biex aħna nwettqu l-obbligi li hemm fil-pak. Sa dan it-tant fl-istess Kunsill Ewropew, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alisja Buġejja Sajd ukoll kompli tressaq il-pożizzjoni Maltija għas-sajt. Fost l-elementi li ddiskutejna kellna punt importanti fuq il-viżjoni tas-settur tas-sajt. Wana bħala Malta hawnhekk tkellimna dwar il-bżonn li nattiraw aktar żgħażagħ lejn dan is-settur. Dwar ir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea u l-impatt tagħhom fuq is-sajt lokali, is-Segretarju Parlamentari saħqet fuq il-bżonn li jiġu adottati liġijiet li jirriflettu r-realtajiet f'pajjiżna, flok l-implementazzjoni ta' politika uniformi li ma tqisx id-differenzi bejn l-istati membri. Suġġett importanti ieħor li ġie diskuss waqt il-Kunsill kien rigward il-ħtieġa ta' simplifikazzjoni fil-qafas regolatorju tas-settur, peress li s-sajjieda spiss jiltaqgħu ma' burokrazija eċċessiva u numru kbir ta' formuli x'jimlew.